Għal Simon Busuttil jum ieħor ta' kampanja elettorali kien ifisser iktar negattività u kritika lejn il-ħidma tal-gvern. Waqt attività politika li kellu fis-Siġġiew il-ġimgħa filgħaxija, Busuttil reġa' tenna li Malta mhix aħjar għalkemm fl-istess ħin għalhekk. Anki budget għamel budget issu ġejja elezzjoni. Għalkemm issa ċ-ċittadini ilhom xahar bit-tariffi mraħsa tal-konti tad-dawl u l-ilma u li għal dak li qed jikkonsmaw qed iħallsu 25% inqas, Busuttil iddeċida li qed isir mod ieħor. Bħal pereżempju li l-kont tad-dawl illi ser iraħħas għadu ma raħsux. Ftit jiem wara li Malta laħqet il-mira ta' deficit u fl-istess jum li tħabbar li pazjenti tal-MRI li l-om jistennew iktar minn sena se jingħataw appuntament fl-immedjat, Busuttil qal: Imma m'għandniex Malta aħjar, huwa l-Partit Nazzjonalista illi mill-oppożizzjoni qiegħed jaħdem għal Malta aħjar.